Fl-2011 id-Dipartiment tal-Artijiet aġixxa b'mod inġust ma' ċittadin mill-Gudja li minkejja li kellu l-aħjar offerta kien imċaħħad milli jingħata art biqbiela. Tkellimna ma' Charles Catania li qalilna kif dak li ma jingħatax mid-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien li kien hemm responsabbli politikament Jason Azzopardi ħadu b'deċiżjoni tal-Ombudsman. Ġejna sorpriża il-ċertifikat ta' full-time farmer ippreżentajnieh. Ippreżentajna wkoll l-ogħla offerta. U meta tlabna xin il-kwistjoni għaliex ġiet irrifjutata ma kenniex risposta. Allura ġejna kostretti li morru qudiem l-Ombudsman. L-għalqajn kwistjoni kienet tinħadem mit-tiju ta' Mart Catania, però Catania huwa konxju li bil-liġi ma kellux dritt tal-wirt. Għaldaqstant mexa mal-proċeduri mitluba. Konferma minant l-Ombudsman li Catania kellu jingħata l-art skont dawn il-proċeduri waslet f'Ottubru 2013. Eventwalment l-Ombudsman kien marraf li l-fajl relevanti kien se jitmexxa s-sezzjoni tal-kuntratti sabiex jikkonkludu l-kuntratt. U kien biss fid-dawl ta' dan li l-każ ingħalaq. Din l-art kienet ukoll fiċ-ċentru ta' każ li tqajjem quddiem il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni. Catania spjega li l-ilment ma kellux jaqsam mat-tender hekk kif issejħa l-offerti ħarġet madwar sena wara li tqajjem il-każ. Sostna li quddiem il-Kummissjoni huwa kien fetaħ każ mhux kontra d-Dipartiment imma dwar persuna li ħass seta' kien qed jaġixxi b'mod mhux xieraq. Le, jiena kont għamilta speċifikament rigward individwu fis-segretarjat tal-Onorevoli Jason Azzopardi. Fost ġiri ieħor Catania dak iż-żmien sar jaf li dwar din l-għalqa kien hemm fajl f'isem il-Kappillan tal-Gudja. Illi jien għandi ittra mingħand il-Kappillan tal-Gudja stess li qatt ma kien interessat fl-għalqa u kienu l-lenz il-kuntattjawh biex jieħu din l-għalqa, għalhekk jiena fl-opinjoni tiegħi kien hemm xi tip ta' korruzzjoni għax dan il-lenz meta bdejna ngħidu illi ċemplulek u jridu joffrulek biċ-ċart. Fl-istess waqt ċaħat li fl-2012 prova jwaqqaf littra lill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni, anzi f'xhieda tiegħu provda d-dokumenti meħtieġa. Minkejja li kien hemm ċittadin li sofra inġustizzja, eventwalment ir-rapport qal li ma rriżultalux li kien hemm xi tixħim. L-rapport ikkonkluda jekk ħabbru Jason Azzopardi, però sal-lum ma nafux x'inhu l-kontenut tiegħu għax Azzopardi għażel li ma jippubblikax. Għalhekk ikkuntattjajna lill-Onorevoli Jason Azzopardi biex ninnetaw kopja tar-rapport tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni li dwaru Azzopardi tkellem fit-23 ta' Diċembru. Però minkejja li batna talba bil-miktub diversi emilu, bqajna ma rċivejna l-ebda risposta.